Fil-konċistorju li bħalissa qed isir fil-Vatikan, il-kardinali minn madwar id-dinja kollha qed jiltaqgħu mal-Papa Franġisku sabiex jirriflettu fuq riformi li hemm bżonn isiru fil-Knisja, filwaqt li qed iddiskutu wkoll id-dati tal-kanonizzazzjonijiet għal żewġ beati ġodda. Matul dawn il-jiem inħatru wkoll 20 kardinal ġdid. Dan il-konċistorju li huwa tmien wieħed tal-Papa preżenti li jintemm it-tlieta qed ilaqgħa madwar 200 kardinal ġejjin mill-5 kontinenti. Bħalissa madwar id-dinja hemm total ta' 226 kardinal li 62% minnhom ħatarhom il-Papa Franġisku. 48 huma Taljani filwaqt li hemm biss kardinal wieħed li huwa Malti, il-Kardinal Mario Grech. Netnews kellem mal-Vatikanista Frank Zammit fejn spjegalna iktar fid-dettall l-importanza ta' dan il-konċistorju u x'qed ikun diskuss. B'dawn il-jumej illum għada il-Papa qed ilaqqa il-konċistorju straordinarju. Konċistorju straordinarju meta l-Papa jkollu bżonn parir u jibgħat għall-kardinali tad-dinja kollha, kemm dawk eletturi u kemm mhumiex. Dawk li ma attendewx minħabba Marti jew bħal pereżempju l-Kardinal Ranjit ta' Sri Lanka li bħalissa l-pajjiż għaddej minn gwerra ċivili. F'dawn il-jumejn il-kardinali ser jiddiskutu dokument preparat mis-segretarju tal-Kunsill tal-Kardinali, l-Isqof Mellino, dwar ristrutturar tal-Kurja. Aktar tard, wara li lestu minn dan kollu, il-Kardinali għandhom jagħmlu qudiesa, għandhom jieħdu sem f'qudiesa preseduta mill-Papa Franġisku sabiex jiffesteġġjaw l-20 kardinal ġodda li fil-weekend li għadda il-Papa krea fil-Bażilika ta' San Pietru. Fattur interessanti hu li mhux il-kardinali kollha jkunu eliġibbli li jivvutaw fil-konklavi għal ħatra ta' Papa ġdid. U f'każ li jkun hemm bżonn jiġi elett Papa bħalissa jistgħu jivvutaw biss 132 li għandhom inqas minn 80 sena. L-istituzzjoni kardinalizja ilha għaddejja għal dawn l-aħħar 1000 sena huma l-aktar prelati għolja fil-Knisja Kattolika huma inferjuri biss għall-uffiċċju tal-Papa u l-ewwel dover tagħhom hu li jaħtru lill-Papa f'konklavi. Mbagħad ikollhom affarijiet oħra bħal pereżempju pariri lill-Papa, pereżempju tal-Konċistorju qisu s-Senat tagħhom fil-Gvern tal-Knisja Kattolika. Matul dawn il-jiem il-kardinali ġodda flimkien mal-Papa Franġisku kellhom ikollha mal-Papa Benedittu 16.